Għal darbohra, il-Kamra tal-Aħbarijiet tan-Net ippubblikat storja b'titlu qarriqi dwar il-protesta li saret illum mis-sewwieqa tal-Y Plates, bilan li bil-fake news tagħha tipprova tappan il-ħidma li għaddejja fuq livell governattiv. Bit-titlu ta' suppost aħbar ikun l-LPOA toħroġ kontra l-protesta li se ssir kontra vetturi liċenzjati bil-Y Plates, l-artiklu jagħti l-impressjoni li l-protesta kienet kontra l-vetturi liċenzjati bil-Y Plates, mentri l-protesta saret mis-sewwieqa tal-Y Plates infushom. Fil-verità, il-protesta sejħet minn gruppi individwali dwar it-tibdil fi regolamenti li jittrattaw l-operaturi ta' vetturi liċenzjati bil-Y Plates. Dwar din il-protesta, l-Assoċjazzjoni Light Passenger Operators, l-LPOA, għamlita ċara li ma kienx se tattendi u tappoġġja u tenniet li se tkompli timbotta favur diskussjonijiet mal-awtoritajiet ikkonċernati biex bid-diskussjonijiet u biqbil mal-stakeholders kollha jissaħħaħ il-progress li sar fix-xhur li għaddew. L-LPOA saħqet li l-protesta ma kienet se tagħmel xejn għajr li toħloq iżjed problemi u tensjoni mingħajr bżonn u ħtieġa. Din l-aħbar ġiet ippubblikata minn Net News wara li investigazzjonijiet imwettqa mill-Pulizija fl-aħħar xhur ikkonfermaw fake news oħra nazzjonalista meta legat li kien hemm liċenzji tas-sewqan li kienu qed jinbijaw illegalment f'isem Transport Malta permezz ta' paġna fuq il-midja soċjali. It-Times of Malta kienet irrapportat kif l-investigazzjonijiet tal-Pulizija irriżultaw li dak allegat mill-midja nazzjonalista kien fil-fatt scam online. Il-fake news tal-medja tal-Partit Nazzjonalista rikeb fuqha u saħansitra xerrida il-kelliem tal-Oppożizzjoni għat-Trasport Adrian Delija.